Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Aġenzija Identità għandha tippubblika minnu fih il-konklużjonijiet tal-inkjesta interna dwar x'azzjonijiet ħadet malli saret taf bl-allegazzjonijiet ta' frodi fil-karti tal-identità. Dr. Grech kien intervistat fuq Net FM u qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jassigura li l-pubbliku jerġa' jikseb fiduċja fis-sistema tal-karti tal-identità u jaħdem biex is-sitwazzjoni li qal li spiċċa fiha l-pajjiż ma terġax tiġri. Dwar l-inkjesta mitluba mill-avukat Jason Azzopardi dwar allegazzjonijiet ta' karti tal-identità folozz, Dr. Grech appella biex il-pubbliku li qed jirċievi jittri għal nies li mhux suppost huma reġistrati fil-proprjetà tagħhom jersqu l quddiem u jagħmlu kuntatt mal-Partit Nazzjonalista. Qal li l-pajjiż m'għandux iħalli lin-nies allegatament imdaħla fiċ-ċirku ta' dan il-frodi ikomplu qisu xejn mhu xejn. Qal li l-Partit Nazzjonalista ma jittollerax sitwazzjoni fejn in-nies tiddubita jekk il-karta tal-identità hijiex valida jew le. Sejjaħ riżenja tal-Ministru Byron Camilleri għax qal li jrid iġorr ir-responsabilità politika għal dak li sejjaħ bħala falliment tal-Aġenzija Identità. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed jappella l-proċess ta' verifika biex kull ċittadin jiċċekkja min hu rreġistrat fuq il-proprjetà tiegħu ħalli qal tkun eliminata kull possibilità ta' abbuż jew frodi fil-futur. Irrefera għal femiċidju ta' Nicolette Girxi u qal li l-Ministru Camilleri lanqas jista' jinjora r-responsabilità tiegħu wkoll f'dan il-każ. Dr. Grech qal li l-awtoritajiet kompetenti u l-Pulizija jridu jagħtu appoġġ mhux jibqgħu ma jagħtux widen. Qal li l-Gvern mhux jifhem il-gravità tas-sitwazzjoni li jinsab fiha l-pajjiż. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-miżuri jridu jittieħdu mill-iktar fis possibbli u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista talab li jitlaqa b'urġenza l-Kumitat Konġunt bejn il-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali u l-Affarijiet tal-Familja u appoġġa sejħa tal-familja ta' Nicolette Girxi għall-inkjesta indipendenti.